Ħriġna u soqna din in-Nissan totalment love at first sight. Jiena Georg Sapiano, ili nsuq Nissan Leafs mid-2014 hekk min isser żball. Naħseb li fl-industrija jien nissejjaħ early adopter. Kont qed nisma' id-diskors tal-budget. U qal il-karozzi tal-elettriku ma jniġsux. U allura aħna ħannaħħu it-taxxa minn fuq il-karozza tal-elettriku. Hija dik li ġibditni lejn il-karozza tal-elettriku għax jiena ma rridx inħallas iktar registration tax. Is-sitwazzjoni li ninsabu fiha hija li electric car hija perfetta għal Malta. In-Nissan aħna niċċarġjawha probabbilment darbtej fil-ġimgħa wa biżżejjed. Insuq ħafna drabi on economy mode, meta ma suqx on economy mode, waħda mill-iktar affarijiet żbieħ tan-Nissan hija kif tmiss il-pedala toħroġ, instant torque. Karozza bħal Nissan naħseb illi b'5 panewijiet solari tista' tiġi ċċarġjata. Mela wara li tkun xtrajthom u fdejthom, inti tista' tiċċarġja b'xejn. U allura fi stat eventwali inti dil-karozza ma tħallasha l-fuel tagħha għax tiġik b'xejn, tiġik mix-xemx.